Fim li matulhom Salvu Mallia għamel l-aktar kummenti li kisbu l-istmerrija ta' Bosna, il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil reġa ħareġ jiddefendih. Times of Malta rapportat kif minn flok il-Partit Nazzjonalista ddistanzja ruħu mill-kandidat Salvu Mallia, iddefendih billi qal li qed jitkellem mill-qalb biex jibgħat messaġġ kontra gvern Laburista. Dan minkejja li Salvu Mallia reġa qabbel il-Prim Ministru mal-pesta, mal-kanċer u mad-dittatur Adolf Hitler. Is-sentiment tiegħu wieħed jifhmu għal kelliema l-Partit Nazzjonalista. Ċertament jitkellem mill-qalb u jekk jażel lingwaġġ kull urid biex jagħmel dan, jagħmel hekk għaliex irrabjat b'dak li qed jara għal il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista li mbagħad irrifjuta li jwieġeb domandi dwar il-kundizzjonijiet li jagħmel Salvu Mallia lill-Partit Nazzjonalista. Salvu Mallia qed isib ruħu komfortat bit-tmexxija tal-partit u mhux jitlef okkażjoni waħda biex ikomplija d-dotta l-istil tiegħu. Lil min ma jaqbilx miegħu jibqa' jgħajru. Dan bniedem jgħid li għax bniedem onest u jimxu skont il-kuxjenza huwa liability li għall-pajjiż. Hekk għandek hekk ilha ssib li diskrezzjoni oħra tiegħu. Jeta jgħidu ma naqbilx miegħek, ma naqbilx miegħek. Mela ma taqbilx. Waqt xara bank, Salvu Mallia insista li jqabbel il-Prim Ministru ma' Adolf Hitler. Inti wkoll fl-aħħar intervista ikkomparajt lill-Prim Ministru Joseph Muscat ma' Adolf Hitler. Ma nafx, jivirina għandi ħafna qualms ma' Joseph Muscat u ma' biex miegħu f'affarijiet, però li naħseb biss li nikkomparah ma' Adolf Hitler. Tiġix tgħid li mhix esaġerazzjoni. Mhix esaġerazzjoni. U fuq kollox jekk int ma taqbilx ma' Salvu Mallia, konklużjoni waħda hemm. Issa kamlu mhux intelligenti mhux kapaċi jagħmel dan it-tip ta' comparison. Mhux tort tiegħi, tort tal-problem li għandna Malta li aħna poplu li għandna iljorant. Ħafu dal-poplu. In your hands, I'm just tired. Yeah, get it. You're